Ir-reliġjon mhix ħaġa privata u mhix għad-dajfin. Il-fidi trid tgħixha 24 siegħa kuljum. Infatti, San George preka kien jgħid: Il-fidi kollox u liedi. Kemm indaħħal il-fidi fl-affarijiet tiegħi ta' kuljum? Waqt il-prova kollox u liedi. Jiena kif inġib ruħi waqt il-prova? Naġixxi ta' vera nisranija fuq il-post tax-xogħol, fil-ħanut, quddiem uliedi, fil-postijiet ta' divertiment? Jidhirlek li fik hemm il-fidi ta' Alla? Meta tant tali fuq it-telfa ta' xi oġġett tiegħek u xejn fuq it-telfa tal-Alla stess bid-dnub il-mejjet? Kemm jiddispjaċini meta nagħmel affarijiet li mhumiex xierqa? Kemm nagħmel ħilti kollha biex ma nerġax noffendi lill-Alla? Eix kif tixtieq li tkun għext meta tkun fuq is-sodda tal-mewt? Hemm tneħħi l-ksuħat kollu? Meta niġi biex nieħu xi deċiżjoni naħsebx ikun jixtieq minni Alla? Il-pariri li nieħu fuq il-ħajja tiegħi qiegħda noħodhom mingħand nies li jħobbu u jgħixu skont dak li jrid Alla minnhom? Forsi jekk tmut għall-kwarta u ħajm il-ġdid tiġi fid-dinja, forsi se jirtgħix kif qiegħed tgħix? X'tibdel kieku? Min jaf kieku tibda tgħix hekk mill-lum stess? Urini l-fidi tiegħek mill-lopri tiegħek. L-affarijiet li nagħmel juru jiena f'min nemmen? Il-fidi mis-smih u smih mill-kelma ta' Kristu. Kemm qed nagħmel dak kollu li nista' biex fejn għandi ċans nisma u nitlob bil-kelma tal-Alla? Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jħarsuha. Trid tkun parti mill-familja tal-Alla? Isma x'nu jgħidlek. Ant min tridna mmorru? Inti għandek il-kelma tal-ħajja ta' dejjem. Jien qiegħda mmur għan Ġesu meta jkolli xi problema jew inkwiet biex huwa jagħtini il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Jien naf f'min emmint stqarr bil-ferħa San Pawl. U int taf f'min qed temmen? Kemm hu sabiħ li tkun nisrani? Ejjew ma nibżawx nistqarru dan. Intaf ħafna fuq Ġesu, imma l-importanti huwa kemm taf lilu. Mela sammar ħarstek fuqu kif għamlet Marija oħt Lazru. U ssir taf titkellem fuqu u titkellem miegħu. Danu ibn il-maħbub isimgħu lilu. Qalilna l-missier fi trasfigurazzjoni. U Marija, l-ewwel dixxiplu awtentiku, tgħallmek kif. Jiena x'qiegħda nagħmel?